Minkejja li dal-istazzjon kien xanda recordings fej Julian Gallia li huwa wkoll sit ta' ħanut instama jagħmel dikjarazzjonijiet mimlija mibeda u li ksru liġi tax-xogħol kontra dawk kollha li ħadnu twemmin laburista. Il-Partit Nazzjonalista xorta waħda kien ħalih jikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Taslima f'ismu. Jirriżulta issa wkoll li kien għall-Partit Nazzjonalista Julian Gallia kien jibqa' kunsillier f'Taslima u dan anke jekk id-direttur tax-xogħol fetaħ investigazzjoni kontra l-eks kunsillier Nazzjonalista wara l-każ qajjem fil-Parlament mid-deputat Laburista Carmelo Abela. Skont il-Partit Nazzjonalista Julian Gallia ħad deċiżjoni li jirriżenja minn kunsillier mir-Rajħ. Il-Partit Nazzjonalista qal li ma saret ebda pressjoni fuqu mid-Dar Ċentrali biex jieħu dan il-pass. L-eks kunsillier Nazzjonalista ħabbar li kien qed jirriżenja nhar il-Ħamis li għadda wara inqas minn ġimgħa li saru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Julian Gallia rriżenja li fi kliemu ma jridx ifixkel ix-xogħol tal-Kunsill ġdid ta' Taslima.